Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. L-Anġlu tal-Alla ħabba lil Marija u jasaratom mill-Ispiritu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Għawni il-qaddejja tal-mulej. Isir minni skont kelmtek. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. U li ben tal-Alla sar bniedem u Għammar fostna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tal-mewt tagħna. Amen. Itlob għalina Qaddisa Umm Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Xerret mulej fi qlubna l-grazzja tiegħek biex aħna li bitħabbira tal-Anġlu għarafna li Kristu ibnek sar bniedem. Bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu għas-sefq tal-qawmien. Bi Kristu sidna. Amen. Amen. Isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nilqawkom għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija li fija nisimgħu l-kelma ta' Alla u wkoll nirċievu lil Ġesu fl-Ewkaristija. Jiena Father Stephen u Jean-Claude Diaknu li qegħdin hawnhekk f'dan is-santwarju flimkien ma' grupp mill-ċentru tal-vokazzjonijiet tas-Seminarju ta' Malta. Ejjew nkomplu nitolbu llum mod speċjali f'jum is-Sibt lill-Omna Marija biex bħala aħna wkoll inkomplu nwieġbu għal dak li Alla jixtieq minna fil-ħajja tagħna. U għalhekk nitolbu wkoll mod speċjali għal iżjed vokazzjonijiet. Nitolbu għaż-żgħażagħ biex huma jarfu s-sejħa ta' Alla u jwieġbu għaliha. Mod speċjali dawk li l-mulej isejjaħ għal saċerdoti reliġjużi jew missjonarji. Jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nisqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirijieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Għamel mulej Alla tagħna li aħna l-qaddejja tiegħek inkunu dejjem qawwijin u sħaħ fir-ruħ u l-ġisem
u li bit-talb glorjuż tal-imqazza Marija dejjem Verġni neħilsu mid-dwejjaq ta' issa u niksbu lena ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lil poplu u qal: Isma' o Iżrael, ma Alla tagħna il-mulej waħdu. Ħobb mela lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'saħħtek kollha. Żomm f'qalbek dan il-kliem u dawn il-kmandamenti li qiegħed nagħtik illum. Tennihom lil uliedek u tkellem fuqhom meta tkun f'darek u meta tkun miexi fit-triq u meta timtet u meta tqum. Torbothom b'sinjal ma' idek u ddendilhom bejn għajnejk u tiktibhom mal-ġnub tal-bibien u fuq il-bwieb tiegħek. Il-mulej Alla tiegħek idaħħlek fl-art li ħalef lil missirietek, lil Abraham, lil Iżak u lil Ġakob, li jagħtiha lilek bliet kbar u sbieħ li int ma bnejtx u djar mimlija b'kull ġid li ma ħżinx int, bjar mħaffrin li ma ħaffirthomx int, dwieli u żebbuġ li ma ħawwilthomx int u tiekol u tixba'. Qis li ma tinsiex lill-mulej li ħarġek mill-Eġittu minn dar il-jasar. Tibża mill-mulej Alla tiegħek lilu sservi u taħlef b'ismu. Il-kelma tal-mulej. Duħaj lill-Alla. Salm responsorjali. Inħobbok mulej qawwa tiegħi ngħidu. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Il-mulej blata tiegħi, fortizza u ħellis tiegħi ngħidu. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Alla tiegħi, sur tal-ken tiegħi u tarka tiegħi, qawwa tas-salvazzjoni tiegħi u ken tiegħi. Insejjaħ il-mulej li ju ta' min faħru u nkun meħlus mill-edewwa tiegħi ngħidu. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Ħaj il-mulej imbireku il-blata tiegħi. Ikun li mfaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi u jkabbar ir-rebħ lis-sultan tiegħu. Juri mħabtu mal-mudluk tiegħu ngħidu. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwal il-ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien resaq fuq Ġesu wieħed raġel, niżel arkub teħ qudiemu u qallu: Mulej, ikollok ħniena minn ibni għax marit b'tal-qamar u qiegħed ibati ħafna, għax sikwit jaqa' jew fin-nar jew fl-ilma. Ġibtu lid-dixxipli tiegħek iżda ma setgħux ifejquh. Wieġeb Ġesu u qal: Ja nies bla fidi u ħżiena, kemm se ndum magħkom? Kemm se ndum nissapportikom? Ġibuhu li hawn. Imbagħad Ġesu għeddet bisħieħ lix-xitan u dan ħareġ minnu u minn dak il-ħin stess it-tifel fieq. Wara mbagħad id-dixxipli resqu lejn Ġesu għalihom weħidhom u qalulu: Laqla aħna ma rnexxilniex inkeċċuh. U qalilhom:
minħabba l-fidi żgħira tagħkom. Għax tassew ngħidilkom li kieku għandkom fidi imqardaq żerrija tal-mustarda, kontu tgħidu lil din il-muntanja warrab minn hawn u mur hemm u hi kienet warrab. U ma jkun hemm xejn għalikom li ma jistax isir. Il-kelma tal-mulej. Interessanti li f'dan l-Evanġelju Ġesu bħal donnu jwiddibhom l-Apostli fuq in-nuqqas ta' fidi tagħhom. Ġifieri avolja kienu daqshekk viċin ta' Ġesu jinnota li ma kellhomx fidi biżżejjed fih, ġifieri ma kinux jemmnu daqshekk fih għal kollox fih. U kif tafu din hija anki l-istorja tagħna, mhux hekk aħna li nemmnu f'Ġesu, li nfittxu lil Ġesu, ma nafu li qatt mhu biżżejjed. U għalhekk li fil-ħajja tagħna jkollna bżonn min ifakkarna fil-fidi tagħna, min iħeġġiġna biex infittxu iżjed lil Alla. U s-saċerdot huwa din il-persuna, wieħed minn dawn il-mezzi l-għajnuniet li Alla tagħna fil-ħajja tagħna biex ifakkarna. Jekk niġbru l-missjoni tal-qassis fi ftit kliem hija proprju din. Dan il-bniedem bħalna li jemmen falla u li jfakkar lilna wkoll falla, li jħeġġiġna biex nfittxu lil Alla. U għalhekk li hekk fis-seminarju tagħna għandna dan il-ċentru tal-vokazzjonijiet li laqqa diversi żgħażagħ u adolescenti kull xahar l-ewwel nett biex inħeġġuhom jgħixu l-fidi tagħhom. Għaliex anke għall-adolescent u żagħżugħ forsi iktar minna, l-adulti l-fidi hija sfida kuljum biex jgħixu. Allura fiċ-ċentru hekk nippruvaw li parti mill-attivitajiet li nagħmlu hekk ngħinuhom biex jgħixu l-fidi tagħhom. Fl-istess ħin ukoll inħeġġuhom biex huma u jikbru jarfu iżjed dak li Alla jixtieq minnhom. Għaliex il-vokazzjoni mhix xi ħaġa li nażluha aħna, imma hija sejħa li għamlilna Alla biex ninataw għall-oħrajn, għalih u għall-oħrajn. U għalhekk inħeġġiġkom ħafna biex anki fit-talb tagħkom tiftakru hekk fiċ-ċentru tal-vokazzjonijiet f'din il-ħidma li qed jagħmel hekk f'Malta, nafu wkoll anki hekk hawnhekk f'Għawdex u diversi anki kongregazzjonijiet reliġjużi li jaħdmu hekk maż-żgħażagħ adolescenti biex inħeġġu fihom din il-ħaġa, il-fidi u li f'din il-fidi tagħhom ifittxu dak li Alla jixtieq minnhom. Hekk jew nitolbu hekk għal din il-ħidma, nitolbu għal iżjed vokazzjonijiet. Kif tafu u kif qed għandna bżonn anki llum, anki aħna fil-ħajja tagħna, għandna bżonn saċerdoti, għandna bżonn reliġjużi li jkomplu jfakkruna fuq falla, li jkomplu jħeġġuna biex il-fidi tagħna tkompli dejjem iżjed tikber biex kif għamel Ġesu mal-apostli tiegħu man-nies ta' żmienu anki llum is-saċerdoti u reliġjużi iħeġġuna biex nikbru f'din il-fidi tagħna. U għalhekk ejjew nitħeġġu dejjem iżjed biex inżommu anki din l-intenzjoni fit-talb tagħna. Mulej Ġesu sejjaħ ħaddiema ġodda għal ħsad tiegħek. Inhu bil-wifqa biex flimkien nressqu t-talb u l-ħtiġijiet tagħna bl-interċessjoni ta' Omna Marija. Nitolbuk Missier Qaddis għar-rajja tagħna, għall-Papa, l-isfijiet tagħna biex huma jkomplu jħeġġuna biex ngħixu dejjem iżjed aħjar il-fidi tagħna u li nwassluha wkoll lill-oħrajn. Nitolbuk Missier Qaddis għas-saċerdoti kollha, nitolbuk anke b'mod speċjali dawk li forsi għaddejjin minn xi mument diffiċli fil-ħajja, fil-vokazzjoni u fil-missjoni tagħhom. Nitolbuk biex inti tkompli tħeġġiġhom biex dejjem iżjed jikbru fil-ġenerożità tagħhom lejk u lejn l-oħrajn. Nitolbuk mulej Ġesu għall-familji tagħna. Nitolbuk biex il-familji jkomplu jgħixu l-imħabba tiegħek u bekk f'din l-imħabba tagħhom il-familja tkompli tkun ukoll din il-bennina ta' vokazzjonijiet ġodda. Nitolbuk mulej Ġesu għat-tfal u għaż-żgħażagħ tagħna. Nitolbuk għalihom biex tħarishom, biex tberikhom,
biex huma jikbru, jkomplu dejjem iżjed ifittxu lilek, jarfuk fil-ħajja tagħhom u dak li inti tixtieq minnhom. Nitolbu. Nitolbuk mulej Ġesu wkoll għal ħutna mejtin, mu speċjali għal Virginia Randic li għalija qed noffru din il-qudiesa. Nitolbu. Jew fis-skiet tal-qalb tagħna nresqu wkoll it-talba tagħna. Kiew nitolbu wkoll l-interċessjoni ta' Omna Marija, nitolbuha bil-qalb. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Missier qaddis noffrulek it-talb tagħna bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li konna l-għajnuna ta' ibnek il-waħdini magħmul bniedem biex hu li twilet minn verġni bla ma naqqas iżda qaddes iġbubija ta' ommu inaddafna minn ħtijietna u jagħmel l-offerta tagħna tkun toġbok u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfaw lubna il-fuq, nizzuħħar l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru kemm inti tal-għaġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek imma l-iżjed illum fit-tifkira tal-Verġni Mqaddsa Marija. Aħna nfaħru l-kobor tat-tieba tiegħek bl-istess sinnu tarat il-ħajr li għamlitlek Omm ibnek. Għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuq għall-ħna tiegħek bla tarf, meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna, ibnek Ġesu Kristu Sidna. Bih l-qtajja kollha tal-anġli, ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna, waqt li magħhom nifirħu u ntennulek flimkien. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet l-art mlija bil-glorja tiegħek. Wasanna fil-glorja tas-smewwiet. Bilek inġej. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs, ratt il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon ta' nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li lna l-nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wetta fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar Virginia, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu. Għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Giuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew niġbru t-talb tagħna fl-istess talba li għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nagħfru n-nuħati għalina. Addaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u fil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fil tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fiha, li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Ħaruf ta' Alla tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binna l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek tħallina qatt ninfelet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Lej ma jistħolix titħol ta' t-saf tiegħek. Iżdej biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejn. Ġisem għaddem ta' Kristu Ġesu, għal-ħajja ta' dejjem. Amen.
Nitolbu flimkien it-talba l-vokazzjonijiet mulej missier ta' Sidna Ġesu Kristu li qal l-ħessat huwa kbir iżda l-ħaddiema huma ftit. Nitolbuk li tibgħat aktar ħaddiema għal ħessat tiegħek. Għamel li ż-żgħażagħ tagħna jkunu dejjem iżjed ġenerużi għas-sejħa tiegħek. Imla l-ġenituri bil-fidi, bl-imħabba u bl-ispirtu ta' sagrifiċċju biex joffru l-uliedhom għas-servizz tiegħek u jifirħu meta xi ħadd minnhom ikun imsejjaħ għal ħajja ikkonsagrata lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament tas-sema. Aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija, għamel fil-ħna tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.